Ġimgħa minn mindu ħarġet il-verità dwar l-inkjesta Egrant, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għażel li attakka lill-Avukat Ġenerali u jakkużah bi żbilanċ politiku. F'intervista fuq ir-radju tal-partit tiegħu, Delija lmenta dwar il-fatt li l-Prim Ministru Joseph Muscat li kienu stess li talab li ssir inkjesta għandu kopja tal-inkjesta kollha u l-Partit Nazzjonalista m'għandux. Fid-dawl ta' dak kollu li ġara tul il-ġimgħa fejn qed tiddomina l-qasma li teżisti fil-Partit Nazzjonalista bejn iż-żewġ fazzjonijiet, Adrian Delija f'ebda mument ma għamel referenza għall-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil li sa issa għadu qed jisfida lil kap Delija u ma rreżenjax mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. F'istqarrija l-Partit Laburista qal li minkejja li għaddi ġimgħa mill-ewwel deċiżjoni ta' ċertu portata li ħal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija flok wettaqa qed ikollu jħabbat wiċċu ma' rivolta interna. Dan għaliex ħad deċiżjoni fuq il-karta li ma wettax u x'aktarx ser ikollu iċedi. Fl-istqarrija ingħad lil kap Delija li mhux kapaċi jwettaq deċiżjoni li ħaqu stess u li kienet tant ovvja għal ħafna ma jistax ikun fdat bid-deċiżjonijiet ta' kuljum li jkollu jieħu kieku jmexxi lill-pajjiż. Min-naħa l-oħra fl-istess intervista, ironikament, Delija qal li l-Partit Nazzjonalista huwa interessat biss li ħares ir-reputazzjoni ta' Malta dan hekk kif fid-dawl ta' dak li ġara 15-il xahar ilu saret wisq ħsara. Minkejja s-sitwazzjoni li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista b'qasma tiddomina bejn iż-żewġ fazzjonijiet, Adrian Delija injora dak li qed jiġri fil-partit tiegħu, akkuża lill-gvern li hu wieħed totalitarju u bħal predeċessur tiegħu. Delija prova jnissel sens ta' biża' li s-settur finanzjarju f'Malta jinsab fi stat ta' teddida. Dan irrispettivament mill-fatt li din l-industrija hija waħda tant b'saħħitha li tinvolvi l-għejxin ta' ħafna nies.